It-tanker Umel Farud li fl-1995 sploda fit-tarzna ta' Malta u ħasat il-ħajja ta' 9 ħaddiema illum il-ġurnata jinsab maqsum fit-tnejn f'ih il-baħar biż-żewġ partijiet li qed jitbedu minn xulxin, fenomenu impressjonanti meta wieħed qis li dan kien bastiment ta' 10,000 tunellata. Filmat li kiseb Net News jidher biċ-ċar kif iż-żewġ partijiet ta' dan il-bastiment li fl-1998 niżżel fil-qiegħ tal-baħar biex iservi bħala sikka artifiċjali u sit tal-addas għal barra minn Wied iż-Żurrieq iċċaqalqu diversi metri bogħod minn xulxin. Il-bastiment kien inqasam fit-tnejn f'maltempata qalila fix-xitwa tal-2006. Il-filmat inġibdu mill-addas Raniero Borġu John Zammit li s-sibt niżlu bukket fjuri b'tifkira tal-vittmi felu 23 sena minn inċident li xokja l-pajis u jibmarka l-memorja ta' ħafna tant snin wara. Ma' Net News Raniero spjega kif meta tniżżel f'qiegħ il-baħar il-bastiment tal-Gvern Libjan kellu ħsara fil-wiċċ tiegħu kawża tal-esplużjoni iżda żgur li ma kellux irqsim li żviluppawlu fl-aħħar snin u li wasluh biex jinqasam fit-tnejn. Mill-bqija l-bastiment għadu pjuttost preservat u minkejja li s-sit huwa pjuttost ġdid, in-natura bdiet taħkmu. Dan joħroġ biċ-ċar mill-filmati fil-possess tagħna li juru kif madwaru beda jikber ħaxix tal-baħar kif ukoll diversi speċi ta' ħut qed jiffrekwentaw din iż-żona. It-traċedja tal-Umel Farud ħażlet il-ħajja ta' George Aquilina ta' 24 sena u George Xwiereb ta' 58 sena minn Ħal-Qormi, Charles Kallus ta' 46 sena mill-Belt Valletta, Mario Hales ta' 39 sena mill-Imqabba, Simon Mifsud ta' 26 sena mill-Birgu, Simon Pizzani ta' 22 sena mill-Imsida, Angelo Xiberras ta' 51 sena minn Ħaż-Żabbar, Anthony Vassallo ta' 29 sena minn Ħaddingli u Paul Seguna ta' 37 sena minn Ħaż-Żebbuġ.